Waqt iċ-ċelebrazzjonijiet ta' Jum l-Ewropa fid-daħla tal-Belt kien hemm bosta uffiċjali li jirrappreżentaw entitajiet pubbliċi li b'xi mod jaħdmu mill-qrib mal-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea jew jippromovu l-programmi tagħha. Waħda minnhom kienet Tamara Xkembri mill-Kunsil Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, l-MCST, li għal punt ta' kuntattu referenza dwar l-akbar programm ta' finanzjament tal-Unjoni Ewropea għal-riċerka u għall-innovazzjoni. Horizon Europe huwa fondi Ewropej biex tinvesti fir-riċerka u innovazzjoni u tagħmel il-pajjiżi Ewropej iktar kompetittivi f'dan il-qasam. Riċerka u innovazzjoni fuq il-klima, fuq it-trasport, fuq l-ambjent, fuq l-agrikoltura wkoll u anke fuq il-kultura, ġifieri il-programm huwa vast ħafna. Normalment bħala finanzi it's up to 100%. Jiġifieri inti jekk tiddeċiedi li għandek bżonn 100,000 euro biex tagħmel ċertu attivitajiet, hemm ukoll opportunitajiet fejn il-Kummissjoni tik 100,000 euro. Però hemm ċertu regoli għal ċertu azzjonijiet differenti u għalhekk qegħdin hemm aħna biex nispjegawlkom eżatt kemm intom intitolati għal xiex. L-infittxu huwa li inti tkun innovattiv fl-idea tiegħek mhux neċessarjament għandek taħdem waħdek. Jiġifieri aħna nfittxu li inti taħdem ma' ħaddieħor u nistgħu ngħinuk ukoll issib partners minn barra minn Malta biex jaħdmu miegħek. Jiġifieri aħna qegħdin hawnhekk bħala National Contact Points u bħalma xi ħadd jaħdem dan ix-xogħol Malta hemm xi ħadd jaħdem Franza, l-Italja, Spanja u aħna ngħinu xuxin biex inti tkun tista' taħdem ma' dawn il-pajjiżi differenti. Jekk Malta u l-kumplament tal-istati membri tal-Unjoni Ewropea irridu jilħqu l-mira ta' neutralità fil-klima sal-2050, hemm bżonn jagħmlu għad kbir ta' bidliet f'diversi setturi. It-trasport fit-triq bħalissa jikkontribwixxi għal madwar 20% tal-emissjonijiet CO2 fl-Ewropa. F'dan l-isfond, il-Parlament Ewropew qed isejjaħ għal miri ta' tnaqqis aktar ambizzjużi għal karozzi u vannijiet sal-2030. Fi klima aktar sempliċi li jnaqsu dan b'mod progressiv u ġust. Il-proposta għal standards aktar għoljien fil-vetturi li jinħadmu u jintużaw fl-Ewropa tresqet mill-Kumitat tal-Ambjent u s-Saħħa Pubblika tal-Parlament. Dan hekk kif l-Unjoni Ewropea qed taħdem biex issir l-ewwel kontinent fid-dinja b'emissjonijiet ta' gassijiet serra netti zero sal-2050. Regulation is about setting standards for how much CO2 a car can emit. And we are trying that in 2035 all the new cars that are sold cannot emit CO2 anymore. So that means that the car should be battery electric or for example run on hydrogen. L-ispiża biex tħaddem vettura elettrika tiġa hija ferm aktar baxxa minn vettura simili li taħdem bil-petrolju u d-diesel. U hekk kif dawk li manifatturaw il-karozzi qed iżidu l-produzzjoni tal-vetturi mingħajr ebda emissjonijiet bħal vetturi li jaħdmu bl-elettriku, il-karozzi bil-batterija elettrika u anke dawk li jaħdmu bl-idroġenu qed jorħsu minn sena l-oħra. L-Europarlamentari jridu jaraw li l-ispejjeż ikomplu jonqsu flimkien ma' żieda fil-punti tal-iċċarġjar madwar l-Unjoni Ewropea kollha. Fl-2020, 11% tar-reġistrazzjonijiet tal-vetturi ġodda fl-Unjoni Ewropea kienu elettriċi. U hekk kif is-sem tagħhom fis-suq qed dejjem jiżdied, it-tranzizzjoni jidher li għaddejja pass maġġel ħafna. Sal-aħħar ta' dan id-deċenju, jiġifieri sal-2030, l-għan huwa li jkun hemm tnaqqis ta' 55% tal-gassijiet serra imqabla mal-livelli tal-1990. Din qed tissejjaħ Fit for 55, jew lesti għall-mira ta' 55% u hija kruċjali fil-Patt Ekoloġiku Ewropew, il-European Green Deal. Rapport fil-Kumitat tal-Ambjent tal-Parlament tal-aktar tnaqqis fl-emissjonijiet tal-karozzi u l-vannijiet mistenni li jiġi adottat mill-Parlament kollu fis-sessjoni plenarja ta' Ġunju li ġej. U se jkun il-pożizzjoni uffiċjali tal-Parlament fin-negozjati mal-gvernijiet fuq it-tip ta' liġi li se tkun qed tidħol fis-seħħ.
Thank you.